Ħidma konġunta bejn il-Pulizija u l-uffiċjali ta' dwana waslet biex ġew interċettati ma' 97 kg droga kokaina li kienu moħbija fuq vapur tal-merkanzija li kien għadu kemm daħal fil-Port Ħieles. Il-ħadd filgħodu waqt spezzjoni għall-rieda minn buwaddasa ta' kumpanija ta' sigurtà qabda mill-aġenti tal-istess vapur ġie notat li f'kompartament fil-qiegħ tal-vapur kien hemm numru kbir ta' pakketti mgeżurin fil-plastik li mill-ewwel qajmu suspett. Il-buwaddasa minnu fih informaw lill-awtoritajiet ikkonċernati u wara li l-pakketti nħarġu mill-kompartament u tellaw l-art, ir-riżulta li dawn kienu mimlija bil-kokaina, bil-valur fis-suq jaqbes il-11 miljun euro. Mill-investigazzjonijiet li saru riżulta li l-vapur li huwa reġistrat il-Portugal telaq mill-Port ta' Colon fil-Panama fl-24 ta' Lulju u kien fi triqtu lejn il-Port ta' Gioia Tauro fl-Italja. Il-vapur daħal fil-Port Ħieles f'Marsa Xlokk is-sibt filgħaxija. Min aktar sarriċ li sar jirriżulta li d-droga ma jidirx li kienet tas-suq lokali. Bis-sejba ġiet informata l-maġistrati lejn Rizzo li qed tmexxi inkjesta.